Il-BirdLife flimkien ma 12 l-organizzazzjoni oħra għada kif tkellmet dwar il-proposta li ħarġet l-FKNK biex titneħħa, tixxekkel, titnaqqas id-dritt referendarju li għandna dan il-pajjiż. Aħna totalment ma naqblux magħha, ma naqblu l-ebda mod illi d-dritt referendarju, id-dritt li għandu l-poplu jitwaqqaf, jitnaqqas, jixxekkel bl-ebda mod. Fl-aħħar mill-aħħar dan huwa dritt illi aħna għandna. Iżda, ħanħarsu ftit ukoll lejn din il-proposta li għamlet l-FKNK. Il-proposta tal-FKNK qed qumet jgħidu li ġiet iffirmata minn 100,000 ruħ. Aħna meta aħna ġbarna l-firem, ġbarna aktar minn 10% tan-nies illi għandhom id-dritt li jiffirmaw. Il-firem kollha tagħna ġew verifikati, ċċekkjaw l-ismijiet, il-kunjom, l-ID card, l-indirizz, kollox ġew verifikati 100%. F'dan il-każ, aħna qasan idea minn huma f'dawn il-100,000. Jista' jkun hemm Maltin tal-Awstralja jew tal-Kanada li qatt ma resquhom Malta. Jista' jkun hemm tfal li dak iż-żmien kellhom 6 snin jew kienu għadhom qas twieldu. Jew in-nannit li kienu jilhom li mietu 20 sena. Aħna ma nafux minn fejn ġew dawn il-100,000 li nafu huwa li meta aħna ġbarna l-firem, il-firem tagħna kienu verifikati. Ir-referendum huwa dritt demokratiku. Imma dan id-dritt demokratiku qatt ma jista' jiċħad id-drittijiet tan-nies. Il-kaċċa u l-insib imma mhumiex dritt, huma lussu, huma privileġġ illi l-poplu Malti illi l-politikanti qed jagħtu lil kaċċaturi u n-nassaba. Fil-fatt tant huwa privileġġ illi dan il-privileġġ huwa kontrollat illi huma jistgħu joħorġu f'ħin f'ġran speċifiċi ma jistgħux jaqbdu jagħmlu li jridu għaliex huwa privileġġ. U din hija punt importanti li nwasslu. Irridu nifhmu li dana mhuwiex dritt u li d-drittijiet il-referendum qatt ma jista' jnaqqashom, qatt ma jista' jittieħdu minn poplu Malti għaliex id-drittijiet huma salvagwardjati mill-Kostituzzjoni u anke mill-Qorti Ewropea. Jiena fil-fatt, nagħti suġġeriment insibi ġew Pereġi Kalaxjoni li minflok nogħdu naħlu l-ħin fuq dawn l-affarijiet illi fl-aħħar mill-aħħar qed joħorġu l-kaċċaturi bħala nies li ma jemnux fid-demokrazija, aħjar illi l-FKNK tiffoka fuq il-kaċċa illegali, tiffoka fuq l-insib illegali, tiffoka li twaqqaf u tgħinna illi ma jibqax jisiru l-massakri li saru fl-aħħar staġun f'dan il-pajjiż. Dan huwa fejn l-FKNK għandha tgħin u għandha tiffoka. Għaddu kif għalaq staġun ieħor, għaddu kif għalaq l-istaġun kien wieħed mill-ar staġuni li kellna ta' kaċċa illegali, ta' tajr protett maqtul, dak li jasal għandna il-ftita safar imweġġajn jew maqtulin li jaslu għandna huma the tip of the iceberg, il-massakri li għadhom qed jiġru u għalkemm ma jinstemawx, għalkemm naħsbu li naqsu, il-verità hija illi ma naqsux, imma li qed jiġri u għalmhux qed jiġru rapportati. Nafu x'inhi l-problema tal-pulizija u Malta issa nafu, ħarġet fil-beraħ. Għandna problema enormi tal-pulizija u nistennew illi dawn qed joħorġu l-barra u qed jiverifikaw illi mhux qed issir kaċċa legali. Meh, ma naħsibx assolutament. Apparti jekk mela, għandna problema bil-pulizija. Għandna problema kbira wkoll illi l-gvern ma taxkas il-liġi qabad u għamel kaċċaturu nassab reġistrat li huwa l-Ministru Reġjonali t'Għawdex u l-Ministru Reġjonali għamlu responsabbli mill-kaċċa u l-insib. U għal daqstant, kien għandi l-ebda dubju illi dan ma jagħmilx sens apparti l-fatt illi qed niksru l-liġi għaliex il-WBRU għandha tkun taħt il-Ministru tal-Ambjent. Mela, jekk inti bħali tqażżist, jekk inti bħali tixtieq illi tibda tara l-ambjent ta' pajjiżna jkun imħares, jekk inti bħali tixtieq illi f'dan il-pajjiż jinżlu l-asafar li nistgħu ngawduhom, mingħajr li dawna jiġu splodutu mill-arja, mela inti trid tagħmel kif qed nagħmel jien nappoġġa l-BirdLife. Issieħeb fil-BirdLife jew inkella għati donazzjoni jew idħol volunteer u xerret ukoll il-kelma importanti illi nieħdu azzjoni għaliex bl-azzjoni biss nistgħu nagħmlu differenza. Jien ukoll kif tistgħu taraw jien qiegħed hawnhekk fir-riserva naturali tal-Adira fis-santwarju tal-Asafar, hija santwarju illi nħeġġixkom tiġu hawnhekk tistgħu tiġu mingħajr biża illi taqlaw tiljaċhom. Ejjew u gawdu in-natura, ejjew gawdu l-Asafar hawnhekk l-Adira.